David, għaddu kemm ġie ffirmat ftehim kollettiv ġdid bejn il-General Workers Union u l-kumpanija HID Global. X'se jkun qed isarraf dan il-ftehim kollettiv u x'kien jinvolvi n-negozjar għalih? Mela, bażikament aħna bħala General Workers Union ninsabu sodisfatti ħafna li wasalna fi ftehim kollettiv ma' dil-kumpanija li relativament għadha ġdida, kull ma ilha sena, u għalina u ta' sodisfazzjon li wasalna f'dal ftehim. Se jkun qed ifisser li wara li kellhom diġà ftehim kollettiv ma' l-kumpanija li kienu qabel, da l-ftehim kollettiv reġa' tjieb bħala kondizzjonijiet u anke bħala pagi. Fl-istess ħin nixtieq ukoll nirringrazzja lill-rappreżentanti tal-ħaddiema għall-kontribuzzjoni li taw biex dan seħħ. Nirringrazzja l-management ukoll li jaraf il-potenzjal ta' General Workers Union u allura fl-istess ħin wasalna meta tikkonsidra li għaddejjin minn sitwazzjonijiet daqshekk diffiċli fil-pajjiż u madwar id-dinja, imma l-grazzja tal-Alla wasalna wkoll biex ħalaqni wkoll dal-agreement. Mela Daniel, għadu kemm ġie ffirmat ftehim kollettiv bejn il-General Workers Union u l-HID Global, se jkun qed isarraf dan il-ftehim kollettiv ġdid? HID Global ovvjament hija kumpanija Amerikana kbira u għalhekk dan il-milestone tal-lum huwa importanti ħafna għall-operat ta' Malta. Jiġifieri l-kumpanija ilha topera minn Malta f'inqas minn sena għax bdejna l-operation hawnhekk f'Ottubru ta' 2019. Jiġifieri l-fatt li għamilna dal collective agreement huwa milestone importanti immens għaliex huwa dan level wieħed għall-kumpanija ġewwa Malta. Apparti minn hekk ukoll ovvjament bħalissa kulħadd jaf minn x'għaddejja d-dinja fi żmien tal-pandemija u dan il-collective agreement ta' 3 snin qed joffri sigurtà u stabilità għall-kumpanija u Malta għal 3 snin li ġejjin. Marija, l-ewwel kummenti tiegħek bħala HR manager tal-kumpanija għal dan il-ftehim kollettiv ġdid li għadu kemm ġie ffirmat f'tal-ħin ilu. Huwa ta' sodisfazzjon kbir li wasalna għal ftehim ta' dan l-agreement il-ġdid. Dan kien kollu possibbli ovvjament grazzi għal rrieda tajba kemm min-naħa tal-union u kemm tal-impjegati. L-operat bħalissa kulħadd l-ambjent kulħadd jaf f'liema ċirkostanzi qed noperaw madwar id-dinja, mhux sempliċiment għal Malta, allura huwa ta' sodisfazzjon anki kbar li qed noffru anke stabilità lill-impjegati tagħna għat 3 snin li ġejjin. Nirringrazzja lill-union, lill-management tal-kumpanija li anke qegħdin barra minn Malta, ovvjament dan huwa wieħed mill-ewwel ftehim li kellu jsir għal pajjiż żgħir bħal Malta. Nirringrazzja wkoll lill-impjegati kif ukoll ir-rappreżentanti tal-impjegati għax ovvjament ftehim bħal dan seta' biss ikun possibbli birrieda tajba ta' kulħadd. Mela kif għadu kemm ġie ffirmat ftehim kollettiv ġdid bejn il-kumpanija HID u l-General Workers Union, forsi bħala rappreżentant tal-ħaddiema tgħidilna ftit x'kien jinvolvi n-negozjar għal dan il-ftehim kollettiv. Sodisfatti li ħaqna l-ftehim wara kif nafu bħalissa kull industrija tbati u għandha sfidi ġodda tista' ngħid ħabba l-kundizzjoni tal-COVID. Bħala rappreżentanti kuntenti għax ħaqna ftehim tajjeb u komplejna ntejbu fuq li kellna, kemm għall-ġid tal-ħaddiema tagħna u kemm għall-futur tal-kumpanija ġo Malta.